Fil-gżira ta' tletol jitsi ritorna l-Gozo Food Festival bis-sit edizzjoni tijaw li sit tittella fil-pjazza ta' xewkija bejna il ġima u s-sibt li ġejjin. Dan il-festival se jkun mifrux fuq żewġ tilieli ta' ċelebrazzjoni kulinari minn madwar id-dinja, fejn wieħed jista' esperjenza tjubija tal-ikel Azjatiku, il-kwalità tal-ikel Mediterranju, l-aqwa platti Ewropej u l-awtentiċità tal-ikel fil fat madwar 20 nesebitur se jkunu qed joffru l-aqwa ikel minn bosta pajjiżi. Din is-sena l-organizzaturi qegħdin jafsu ħafna fuq il-versatilità, b'aktar minn mit plat differenti minn madwar id-dinja. Se jkun hemm ukoll zona speċjali dedikata għat-tfal ad adattat. -ad u varjeta tal-ob u attrazzjonijiet. Il-Ministru Klint Kamilleri għalli dan u Street Festival tal-ikel b'enfasi fuq l-inkluzjoni għax postu jieħed sejn tlaqtu l-gosti ta' kulħat. Illum il-ġurnata -e -da s -dan, -dan, dan u event kulturali li, jsir jisir ta' kull sena propju em, esperienza ta' lejl sajfi għaw nek propju ġewa l-pjazza fejn ta' kolla prezenti ta' kolla li ser jkun edin iġu ġewa għaw ser jistaw esperienza mux bis ikkal tradizjonali zda diversi u koll minn madwar id dinja Dan il-festival flimkien ma bosta attivitajiet oħrajn li jiġu organizzati għandhom is-sosten tal-Ministeru għal li pjanar sensi la ta' inizjattivi li ufru valur għal-minja zilli il-gżira is il Simona ref, falo għalet li l-Kunsil u impenjad biex dawn l-attivitajiet ikomplu e jissaxu. L-antana bħala Kunsil lokali u għali natu l-appoċ kem nistow l-organizzaturi u naħdmu jitfit sabiex biex nissaxu l-kollaborazzjoni. Fl-ħar mill-ħar ħna għalġit tal-komunita edin naħdmu għalek inħedġeċ li lawċin kollab mod speċjali li xewkin sabiex jiġu wizuru dal-avveniment tant popolari. It-tħul għal-festival huwa b'xejn fil-waqt li l-Malta Public Transport setkunet topera xat il-service mill imġar Ferry Terminal għal Pjazza ta' Xewkija. Aktar tarif jista' jinkiseb mis-sit moltainternationalfoodfestival.com.